il-President tar-Repubblika ikun elett b'2 terzi tal-Kamra tad-Deputati u fin-nuqqas mbagħad irridu naraw illi dan jibqa' jseħħ sabiex inkunu nistgħu ikonna President li verament jirrispecchja il-maġġoranza tal-elettorat Malti. Kummissjonijiet kollha li huma msemmija fil-Kostituzzjoni bħall-awtorità tax-xandir, il-Kummissjoni Elettorali, il-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku u oħrajn ikollhom iċ-chairperson tagħhom maħtur b'2 terzi tal-Kamra tad-Deputati u fin-nuqqas b'ħatra diretta mill-President tar-Repubblika. Kienet din id-dikjerazzjoni li għamel il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret 2 wara nofsinhar fejn fost l-oħrajn ressaq 2 proposti bbażati fuq ir-rapport tal-Kummissjoni Venezja. Huwa saħaq li hemm bżonn il-President tar-Repubblika jintgħażel bi-2 terzi tal-Kamra tad-Deputati u tenna li issa l-President għandu jkun ġej mill-kamp politiku oppost. Huwa issa il-mument propju illi dan il-Gvern vera juri illi għandna bżonn President illi ma jkunx magħżul għal darba b'mod partiġan. Konna spjegajna kif kien fil-żmien il-Gvern ta' Lawrence Gonzi illi kien għamel għażla kuraġġuża illi għażel President ġej mill-kamp oppost. Sussegwentement il-Partit Nazzjonalista kien ukoll appoġġja l-ħatra ta' Mary Louise Colero Preca. Jien għamilt stedina lill-Prim Ministru Muscat fejn qed ngħid issa mislilek illi turi u tagħmel dan il-ġest u għandek għalfejn tagħmlu u tagħżel xi ħadd li mhux ġej mill-kamp laburista, tagħżel xi ħadd li ġej mill-kamp oppost. Minnaħat jew minkejja li għaddew il-ġimgħat u x-xhur minn meta l-Kummissjoni Venezja ħarġet ir-rapport tagħha u minkejja li l-Gvern kien qabel ma dan ir-rapport, Muscat baqa' ċas quddiem ir-rakkomandazzjonijiet li kienu saru. Infakkar li l-Kommissjoni ta' Venezja kienet sabet li l-poteri fl-appurtar mill-Uffiċċju tal-Prim-Ministru qed jagħti lil din l-istituzzjoni wisq saħħa u qed joħloq riski serji lejn is-saltan ta' dritt. Dan b'mod speċjali fuq il-poter li l-Prim Ministru għandu fuq l-appuntar tal-ġudikatura. Il-Prim Ministru jgħid ċar ir-rapport ta' Venezja huwa iċ-ċentru tal-poter u l-President il-Parlament, il-Kabinett tal-Ministri, is-settur ġudizzjarju u l-Ombudsman huma wisq dajfin sabiex ikunu jistgħu wettqu iċ-checks and balances neċessarji f'demokrazija vera. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista illi l-Prim Ministru qed jagħmel minn kollox biex jaħtaf il-poter mill-istituzzjonijiet illi jikkontrollhom u jxekkel l-awtonomija tagħhom b'detriment tas-saltna ta' dritt. Preżenti għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm il-kelliem tal-Oppożizzjoni għar-riforma kostituzzjonali Chris Said u l-kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Frank Psajla.